Miexi b'mod avvanzat ix-xogħol fit-Triq Tal-Balal f'San Ġwann b'tul ta' 1.8 kilometri. Triq mill-aktar traffikuża li tgħaqqad l-inħawi tan-Naxxar, il-Garguru li Klin ma' San Ġwann u mal-inħawi viċini li jiġbdu ħafna traffiku lejhom ta' kuljum. B'kollox ta' kuljum din it-triq tintuża minn aktar minn 2100 karozza fis-siegħa fil-ħinijiet ta' filgħodu fil-għaxija. Il-proġett b'investiment ta' 4 miljun euro ser iwassal biex din it-triq jkollha 4 korsiji, tnejn f'kull direzzjoni. Flimkien mal-introduzzjoni ta' bosta faċilitajiet differenti illi huma mirati biex jagħmluha aktar sikura u effiċjenti. Il-perit ta' Infrastructure Malta, Audrey Testaferrata Denoto, qalet li b'dan il-proġett il-konġestjoni ta' traffiku fi triq il-Balal se tonqos b'40%. Il-queues u d-delays ta' dan il-proġett ma sanix nikkalkulawhom minn qabel minħabba li tant kien hawn congestion f'din it-triq li kien hemm total gridlock bej one junction u oħra. However, mill-models li għamilna, ġifieri aħna wara li għamilna d-dizinji u ħadna l-values tal-karozzi kemm jgħaddu minn hawnhekk, għamilna l-models tagħna bbażati fuq id-dizinji l-ġodda, komparajnihom mad-dizinji eżistenti u minn dan il-model li għamilna jirriżulta li aħna se jkollna tnaqqis tal-konġestjoni ta' madwar 40%. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch li żar il-proġett qal il-proġett jinkludi wkoll il-bini ta' ħitan apposta biex jappoġġjaw il-pis u l-ammont ta' vetturi li jgħaddu minn din it-triq. U għażid jgħid li l-proġett jinkludi aktar minn 4 kilometri ta' cables minn taħt l-art biex ma jkunx hemm wires għaddejjin bejn arblu ieħor. Minħabba l-direzzjoni ta' San Ġwann u tan-Naxxar huma t-tnejn li huma użati ħafna, għamilna żieda ta' korsija fuq kull naħa. Qed nagħtu wkoll korsija illi ħatkun maqsuma mal-ċiklisti kif ukoll bankini li lanqas kienu jeżistu hawnhekk għal min jimxi f'din iż-żona. Il-proġett qiegħed jara l-bini ta' aktar minn 2 kilometri ħitan tas-sejjieħ kif ukoll aċċessi aħjar u aktar sikuri għal bdiewa u s-sidien tal-artijiet f'din it-triq.